Is-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan, il-Kardinal Pietro Parolin, wasal f'pajjiżna aktar kmieni ssib filgħodu fuq stedina tan-Nunzjatura Apostolika f'Malta. U ntlaqa fl-ajruport minn Nunzju Apostoliku Savio Hontajfaj, mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi u mill-Monsinjur Ervin Lengiel, waqt li kien akkumpanjat mill-Monsinjur Pavol Talapka, Desk Officer tas-Segretarjat tal-Istat tas-Santa Sede. Aktar tard wara nofsinhar, il-Kardinal Parolin iltaqa' mal-President ta' Malta Miriam Spinelli de Bono fil-Palazz f'San Anton, fejn preżenti kien hemm ukoll id-Deputat Prim Ministru u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burge. Intant tħabbar ukoll il-Kardinal Parolin se jkun qed jikkonċelebra qudies il-Ħadd l-ewwel ta' Frar. Din il-qudiesa se ssir bl-Ingliż u se ssir fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta fid-9:09 ta' filgħodu. Miegħu se jikkonċelebraw l-isfqijiet ta' Malta Għawdex, in-Nunzju Apostoliku Savio Hontajfaj, kif ukoll l-isfqijiet emeriti. Iż-żjara tal-Kardinal Parolin tagħlaq iċ-ċelebrazzjonijiet li saru matul is-sena li għaddiet li fakru s-60 anniversarju mir relazzjonijiet diplomatiċi bejn Malta u s-Santa Sede.